Kif wieħed ikun għaddej minn via l-Indipendenza l-Mosta, jinteba b'kappella maqtuwa għalija u mdawra minn żewġ karreġġjati ta' din it-triq traffikuża. Għalkemm bosta jaħsbu li din il-kapella id-dedikata lil Papa San Silvestru l-ewwel għajla tinfetaħ. Din tinfetaħ kull nhar ta' Ħadd tal-Qudies u tiġi ċelebrata l-festa l-Qaddies Patrun tal-kappella kull sena. Il-Papa San Silvestru l-ewwel kien it-33 Papa tal-Knisja Kattolika bejn is-sena 314 sal-mewt tiegħu nhar il-31 ta' Diċembru tas-sena 335. Tul il-pontifikat twil tiegħu li ra twaqqif tal-Imperu Kristjan Ruman, Kostantinu beda knejjes kbar f'Ruma fosthom il-Bażilika ta' San Giovanni Lateran u l-Bażilika l-Antika ta' San Pietru. Żorna din il-kappella tnejn wara nofsinhar f'jum il-festa u tkellimna mas-Sagristan Sean Saliba fuq l-isfond storiku tal-kappella u l-festeġġamenti f'dan il-jum. Il-Knisja mbniet fl-1664 mill-Kavallir Silvestru Fiteni li kienet jiġifieri ġus patronizzat tiegħu. U illum ovvjament issir il-quddiesa matul is-sena regolari l-ħadd filgħodu fis-7:30. Imma l-aħħar tas-sena l-31 ta' Diċembru issir il-quddiesa ta' San Silvestru Papa. Allura nagħmlu quddiesa bħal bieraħ fil-30 u fil-31 il-lejla ikanna l-quddiesa kantata fil-5 flaxija apposta fġieħ San Silvestru Papa. Saliba li ilu għal dawn l-aħħar 14 sena sagristan flimkien ma' xi volontiera iżejnu l-kappella bl-ifjan libsa possibbli mit-teżjien ta' Damask sal-apparat tal-Altar Maġġur. Il-kwadru titolari f'din il-kappella huwa ta' Stefano Gherardi u nħadem fis-sena 1665. Fost l-apparat li nsibu fuq l-artal hemm il-gandlieru u statwu tal-Papit maħduma mill-mibkir Enzo Gawxi. Il-ventar tal-bil-palju r-rakmat palma u rakmat il-kanupew li sar madwar 25 sen ilu bitħabbrik tal-ex rettur Dun Salf Magro li mit propju f'din il-ġurnata lura fl-2007. Appart il-festa ta' San Silvestru, f'din il-kappella ta' kull sena ssir il-festa ta' Santa Rita f'nhar 22 ta' Mejju.